In-nirien li ħakmu l-mina ta' distribuzzjoni tal-elettriku li tinsab fil-kappara seħew kawza taħsarat li saru fil-ċirkwi tal-elettriku fil-direzzjoni ta' St. Andrews f'Pembroke. pembroke dawn il-ħsarat seħew u kol f fil-viċin. Minħabba l materjal apposta tal-kejbil il-fjamma affetwat parti zaħira tal-mina u bxorti tajba innirin nirin maħolqux aktar sarat Fost loħrajn l-inġinier Joseph Vastallo għallin narraġuni għala diversi djar spiċċaw minajr provvista tal-elettriku. Kienem s-sara teknika viġanta fuq ter-trikewi kejbil li għanna fil-mina li ħadet il-nar u il-nar affetwa kejbil li kien ħdeja u kejbili uħor li kien taħta. Meta isħana n-nar affetwa għazin daw li s sistema ta' protezzjoni operat biex eskludit daw circuits mill-komplementa network. Timijiet tal enemalta ta' għadu ma ufqux jahdmu biex jaċċertaw l-situazzjoni tibda bil-mod tiġilura għan normal. Min tlet li ġarbu ħsarat il-biraħ, u jħed minnom diġa tranġa u fil-fat jħed l-ura jħati konsumaturi Il-kej bildi uħar issa t-sir hidma biex jitranġa t-tini serkit, u l laħar serkit peres li għata vultaċ iktaroli oli u għata għanna dwar l-amon taħsara li għandu u koll ħajġu specialisti min barra biex naraw xandu bżon biex jitranġa l-kej bil-koll mil-bira law ma waqafx u jibqa sejjer sakjem il-provista terġa' talura lura l konsumatur diġà għandhom provista, imma sa' il-netwerk nerġgħu nġibuh fl-istat li kien qabel il-fold. Minkejja li dan mhuwiex inċident li sir ta' kuljum, l-Enemal ta' se kull prekawzjoni biex fil-ġejjen dawn l-inċidenti ma jseħħux. L-Enemal ta' tagħmel investigazzjoni teknika biex naraw x'kienet il kawza u biex naraw x'nistgħu nagħmlu biex nevitaw li każijiet bħal dawn jerġgħu jiġru. Ġifieri dejjem isiru xi titjib biex innaqsu ċ-ċans li jiġri u anke l-effett li jkollhom jekk inċidenti bħal dawn iseħħu.